wieħed irid jara li l-kumitat li qed jieħu ħsieb jħeġġja għal pajjiż tagħna jieħu ħsieb jagħmel hedging li jirrifletti dak kollu. Wara kollox, jidher li din xi ħaġa li ħadtul fi żmien, ġifier mhix xi ħaġa li ħadkun xahar tnejn jew tlieta minħabba li l-pajjiżi Arab ma waqfux il-produzzjoni tagħhom. U allura bla dubju ta' xejn qed nistennew li matul is-sena 2015 dawn il-prezzijiet jiġu riflessi għal Malta għal benefiċċju tal-ħaddiema Maltin u Ewġin. Aħna bħala GRTU l-iktar li interessana huwa d-diesel. Mhux għax il-petrol ma jinteressanix imma aħna il-membri tagħna l-iktar ħaġa li jużaw hija d-diesel. Jidher li l-Gvern għamel hedging sal-aħħar ta' Marzu u tal-hedging mar Haywire mid-dera. Nappella l-MRA il-CEO tagħha biex jagħmel il-verifiki tiegħu ta' kif jixtraw l-affarijiet u saru u jagħti risposta lill-imsieħba soċjali fl-MCSD. Diesel huwa l-iktar mezz aħna ta' spiża għall-membri tagħna. Aħna l-membri tagħna wkoll fl-aħħar budget aħna appellajna l-Gvern biex raħħas il-liċenzji tal-heavy vehicles ma traħsux, mela l-liċenzji li jikonformaw mal-Ewropa u għalfejn jiskur it-tnaqqis tal-prezzijiet ma jiġux mal-Ewropa. Kumment ieħor żgħar li qed ngħid, anke l-hedging naħseb mar Haywire fil-gass. Il-gass meta ħeġġjaw kien $680 it-tunnellata għal-issja. U llum qiegħed il-bieraħ kien $360. Ġifieri kważi qiegħed bin-nofs. Jiena nippretendi li l-MRA għandha tagħmel il-verifiki tagħha u tagħti l-ispjegazzjoni.